F'Santa Maria seħħ l-omiċidju ta' din is-sena. Rodrika Zoppardi ta' 42 sena allegatament qatel l-sieħba tiegħu Charlotte Zammit ta' 44 sena f'dar fi triq Corrado Ħażabbar. Qegħdin hawnhekk fi triq Corrado f'Ħażabbar fejn warajja għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar propju llum f'Santa Maria ġie rrappurtat li raġel qatel l-sieħba tiegħu. Bil-informazzjoni li għandna jidher li l-vittma hija Charlotte Zammit ta' 44 sena illi tiġi Liam De Bono li bħalissa jinsab akkużat fil-qorti b'attentat ta' qtil fuq l-eks uffiċjal tal-Pulizija Simon Xkembri. Il-kellim tal-Pulizija Brandon Pisani spjega li għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar il-Pulizija ġiet magħrufa b'telefonata li jinstemaw xi tiri. L-arma tan-nar instabet fil-kamra tas-sodda u minnu fih ittieħdet tal-analiżi. Minnu fih il-Pulizija ġew fuq il-post kif ukoll tim mediku fejn kif daħlu ġewwa fil-kamra tas-sodda fis-sular ta' isfel instabet bla ħajja mara ta' 44 sena residenti x-Xajra. Fl-istess residenza instabet ukoll persuna oħra li huwa raġel ta' 42 sena residenti Ħażabbar illi f'dan l-istadju jinsab arrestat u x'aktar huwa l-persuna illi wettaq dan l-omiċidju u qiegħed f'dan il-mument arrestat fejn qed ikun anke interrogat b'rabta ma' dan il-każ. Il-kellim tal-Pulizija spjega li s-suspettat kien instab ħati bi vjolenza domestika fil-konfront tal-vittma fl-2017. Kien hemm żewġ rapporti ta' disgwit li seta' kellhom bejniethom li jmorru lura rapport li kien seħħ fl-2016 fejn il-persuna qed tinsab arrestata kien tressa l-qorti fuq każ ta' vjolenza domestika fl-2016, fl-2017 kien instab ħati u weħel sena ħabs. Mbagħad kien hemm ukoll rapport ieħor fis-sena 2017 ta' insulti. Huwa kien ġie arrestat, kien tressa l-qorti madankollu huwa ma nstabx ħati u ġie acquitted mill-akkużi kollha miġjuba kontrih. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin u l-Maġistrat tal-Azza Monika Borġ Galja qiegħda tmexxi inkjesta dan huwa l-ewwel omiċidju tas-sena u l-ewwel femiċidju mill-qtil ta' Nicolette Guerchi fl-2024.